Fl-aħħar jiem kellna iktar minn każ wieħed fejn instab li persuni kienu vittmi ta' storja avvintata. Spikkaw il-każi fil-qorti fejn persuni inħelsu minn akkużi ta' abbuż sesswali. Każ partikolari jdur ma' storja fejn qed ikun allegat li persuna kienet imġela tikdeb biex bagħtet il-missiera l-ħabs. Tkellimna mal-psikjatra Anton Grek dwar xi tħoss persuna li tkun imġela tikdeb ta' bil-fors. Ikun ma jibqax f'paċi miegħu innifsu ġeneralment, mhux kulħadd għax hawn min m'għandux sens ta' morali biex ngħidlek. Ma ġeneralment dak li jkun ma jkunx f'paċi miegħu innifsu. Infatti huwa komuni li meta xi ħadd ikun għamel xi ħaġa ta' dat tip u jingħata pereżempju xi diagnosis li għandu marda serja jew li għandu xi ħaġa li tfakru li xi darba jrid imut. Ikunu momenti fejn dak li jkun jiddispjaċih ħafna x'għamel u jipprova jirranġa iċ-ċirkostanzi li jkun ġab bideħ permezz tal-gideb tiegħu. L-effett fuq min jigdeb mhuwiex wieħed temporanju iżda li jista' jibqa' jbati minnu għal snin twal. U din turi li avolaġi li jkunu għaddew snin kbar, dak li jkun jibqa' jgħix f'dilemma miegħu innifsu għax il-bniedem intrinsikament mhux biex jagħmel il-ħażin qiegħed imma biex jagħmel it-tajjeb. Min-naħa l-oħra meta persuna tisfa' vittma tal-gideb l-aktar reazzjoni komuni hija dik ta' rabja. U r-rabja tista' tkun jew għalik innifsek għax pereżempju ma kontx kapaċi li dawn l-affarijiet twaqqafhom jew hekk twaħħal fik innifsek. Jew rabja għal ħadd ieħor. Din hija reaction immedjata. Kif mistenni tinħoloq ukoll nuqqas ta' fiduċja. Illi jibda fil-ħajja ma jafdax, in-nies qegħdin hemm biex jagħmlulek il-ħsara, etc. U din hija mod unhealthy ħafna kif wieħed jgħix għaliex aħna magħmulin biex ngħixu parti minn soċjetà u li nkunu parti f'soċjetà u nafdaw xulxin u nissapportjaw xulxin huwa importanti ħafna għas-saħħa mentali.